Il-kap nazzjonalista Adrian Delija iddikjara li l-pożizzjonijiet tal-oppożizzjoni matul il-pandemija kienu konsistenti. Temmen li matul il-pandemija il-pożizzjoni u reazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista kienet waħda konsistenti u kienet waħda korretta fid-dawl ta' dal-iżviluppi li kienu qegħdin isiru. Iva, nemmen. Iżda mbagħad meta missuqsi dwar meta qabad sejjaħ għal-lockdown anke jekk kontra l-pariri tal-professjonisti fil-qasam tas-saħħa, Delija qal li hu qatt ma jgħid għall-lockdown. Il-kelma total lockdown qatt ma ntqalet. Din id-dikjarazzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni tmur il-kontra ta' dak li kien qal f'Marzu. B'saħħa tajtu tħeġġeġ lill-gvern biex f'pajjiżna tittieħed id-deċiżjoni tal-lockdown illum qabel għada. Il-kap nazzjonalista Adrian Delija imbagħad saħaq li l-gvern kien insensittiv fil-qasam ekonomiku u soċjali. Dal-gvern l-iktar fil-parti ekonomika però u fil-parti soċjali kien insensittiv. Delija li beda jagħti l-marki lill-Prim Ministru u lill-Ministri għal dan id-diskors lejlet pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li se jkompli jinċentiva l-bżulija u jgħin lill-familji u n-negozji. Id-dikjarazzjoni tiegħu tikkuntrasta bil-kbir ukoll mal-għajnuniet li tal-gvern, fost l-oħrajn fil-ħlasijiet tal-pagi lil ħaddiema, tant li dawn l-xieren ta' miżuri ġew deskritti bħala l-aqwa pakkett ta' għajnuna fid-dinja minn università rinomata fl-Amerika. Intant il-kap tal-oppożizzjoni nfex jattakka l-inkjesta maġisterjali li sabet li l-Prim Ministru u lanqas l-Armata ma kienu involuti f'xi qtil ta' immigranti. Fi kliemu l-inkjesta tlestit b'ħeffa. X'inhi hija reazzjoni tiegħek għal din l-inkjesta? Reazzjoni hija waħda loġika li l-rati tagħna huma l-awtorità li jiddeċidu meta jkun hemm imputazzjonijiet bħal daw, ħasra illi l-rati ma jiddeċidux b'daqshekk ħeffa wkoll imputazzjonijiet oħra seri. Delija għal dan fil-waqt li ddefenda lil kellim tiegħu għall-ġustizzja Jason Azzopardi li baqa' ma talbux jerfa' responsabilità politika, anzi iddikjara li m'għandux jerfa' responsabilità għall-aġir tiegħu fejn għamel allegazzjonijiet li ma kinux imsejsa fuq provi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.